Fl-aħħar 24 sija ġew irreġistrati 3 każi ġodda ta' coronavirus filwaqt li fiequ 5 persuni oħra. Dan filwaqt li fortunatament l-ebda persuna ma tilfet ħajjita fl-aħħar sigħat biex bekk il-każi attivi huma ta' 74. Il-total ta' mwiet baqa' ta' 419. Sal-aħħar aġġornament mill-awtoritajiet tas-saħħa kienu 233,826 il-persuni mlaqma b'mod sħiħ għal kontra l-virus. Milħadd fetħu l-gażini f'pajjiżna wara xhur magħluqin filwaqt li mit-tnejn propju fis-7 Ġunju se jkunu jistgħu jiftħu l-ħwienet tax-xorb. Il-protokolli li hemm fis-seħħ jgħidu li wieħed għandu jibqa' bil-qiegħda meta jkun f'dawn il-postijiet. Dan filwaqt li għax-xahar ta' Ġunju mhux se jsiru attivitajiet tal-massa għajra l-tiġijiet li għandhom isegwu ir-regoli imposti ta' kawtela. F'aħbar separata, fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd intalbet l-assistenza tal-Pulizija hekk kif numru kbir ta' persuni nġabru fiż-żona tal-Excise ta' Sliema. Intant, numru ta' persuni qed jitolbu li ssir inkjesta wara li anzjana ntbagħtet f'dar tal-anzjani waqt li hi pożittiva għal COVID-19 wara li kienet ilha xi ġranet rikoverata l-isptar Mater Dei. Dan ifisser li għal xi raġuni persuna jew persuni injoraw kompletament il-proċedura li tgħid li qabel wieħed joħroġ mill-isptar għandu jsiru swab test u ma jintbagħx qabel ma joħroġ riżultat negattiv. Dan ħareġ minn rapport tas-sit Newsbook fejn jidher li l-każ imsemmi seħħ il-ħamis 27 ta' Mejju. Bl-amministrazzjoni tad-dar tal-anzjani rċevit telefonata mill-isptar madwar sija u nofs wara li ġiet rilaxxata biex jafżawhom li hi pożittiva. Ġranet wara li din l-anzjana ħarġet pożittiva, residenta oħra li tgħix f'din id-dar ħarġet ukoll pożittiva. Madankollu mhux magħruf jekk il-virus ġiex trasmess mill-ewwel anzjana. Dan ħoloq sħiħa fost il-qraba tar-residenti f'din l-istess dar tal-anzjani. Kien għalhekk li r-rapporti jindikaw li qed tintalab li ssir inkjesta. Madankollu, s'issa ħadd mill-Gvern għadu ma wieġeb jekk hux se tkun qed issir investigazzjoni.